Mill-bidu ta' dan ix-xahar, 55 ċentru f'Malta u f'Għawdex fetħu l-bibien tagħhom għal kważi 7,850 student ta' skola sajf. B'aktar minn 1,600 persuna qed jaħdmu f'dawn iċ-ċentri edukattivi. Waqt konferenza l-aħbarijiet ġewwa l-Iskola Primarja ta' Żurriq, il-Ministru l-Edukazzjoni Owen Bonnici qal kif it-tema ta' din is-sena ta' skola sajf hija d-dinja tiegħi, il-pjaneta tiegħi. U għatenna kif din it-tema se tfakkar l-itfal dwar iż-żbuħija tal-ambjent u sabiex jieħdu ħsieb id-dinja bħala d-dar tagħna. Il-Ministru Bonnici spjega kif din is-sena skola sajf se tkun qed tiftaħ għal 10 ġimgħat minflok 8 ġimgħat. Irnexxielna li niftħu mhux normali imma qabel is-soltu, 15 ġurnata qabel. Biex issa tfal rajtuhom it-tfal dalgħodu kulħadd kuntent, jitqu jifirħu, jiltaqgħu ma' tfal tagħhom jerġgħu lura n-normalità. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi Pamela Xkembri qalet kif din is-sena skola sajf se tkun qed isservi biex terġa' tdaħħal sens ta' rutina fl-istudenti wara 3 xhur mingħajr skola minħabba l-pandemija. Ġimgħatejn qabel iġibu magħhom iktar preparazzjonijiet, jiġifieri l-ħidma li jagħmlu in-nies tal-FES kienet waħda enormi. Għalfejn, għax inti jekk għandek pjan, il-pjan ġie mkisser mħabba l-pandemija, ovvjament u mbagħad iddeċidejna li nibdew ġimgħatejn qabel, jiġifieri kien hemm ħafna affarijiet illi żammew ukoll anzi ġabu d-differenza. One News tkellem mal-koordinatriċi f'din l-iskola ta' Żurriq li fissret kif din is-sena se tkun waħda differenti. Hija saħqet li din is-sena għandha tingħata esperjenza edukattiva sabiħa lit-tfal f'ambjent sigur. Bħalissa qed naħdmu fuq social distancing, hija importanti li anke fil-klassi tfal kemm meċ jagħmlu l-imwiegħed ma' xulxin. Qed nagħmlu sanitizer kif nidħlu nieħdu t-temperatura u tfal qed ngħidulhom iva tilagħbu flimkien tagħmlu group work, però hemm ċertu distanza li trid tinżamm il-ħin kollu fl-iskola. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.